L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kemm jirraġuna differenti Alla l-imbirek mill-bnedmin. L-imaxijiet tiegħu mhumiex 1% imma huma 100%. Kif se jgħidilna llum fil-Vanġelu. Imma mbagħad ta' kollox jagħtik 100%. Anke l-persekuzzjoni hija wkoll kbira jekk inti tfittex l-imħabba u r-rieda t'Alla. Għalhekk b'dawn il-ħsibijiet ejjew narfu ħtijietna ħaniċċelebraw il-misteri qaddisa. Aħfrilna mulej ta' kemm aħna nies li naqtaw qalbna mid-diffikultajiet tal-ħajja. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrilna Ġesu ta' kemm ma poġġejniex lilek l-ewwel u qabel kollox biex tmexxina. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba aħna ma konniex ta' sapport veru għal xulxin. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna. Iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolmu. U Alla, inti ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wettna li hu aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien l-anġlu tal-mulej ġie u qgħad taħt il-balluta li hemm forfa. Li ta' Gowas l-Bagazri u ibnu Gidon kien qiegħed jidres il-qamħ fil-masar biex jeħilsu mill-aktar fis mill-Midjanin. U derlu l-anġlu tal-mulej u qallu: il-mulej miegħek raġel qalbini. U Gidon qallu: imma jgħidli Sidi, jekk il-mulej magħna, għaliex ġralna dan kollu? Fejn huma l-opri l-kbar li kienu jgħidulna bihom missirijietna u qalulna ma jtellanix mill-Eġittu l-mulej? U issa qala l-mulej talaqna u reħħiena f'idejn il-Midjanin. Il-mulej dar lejh u qallu: mur u weħles b'din il-qawwa tiegħek lill-Iżrael mill-ħakma ta' idejn Midjan. Mhux jien battek? U Gidon wieġbu: idew Sidi, biex se neħles lill-Iżrael?
Ara, il-familja tiegħi il-inqas waħda fit-tribu ta' Manassi u jiena żgħir f'dar missieri. U l-mulej wieġbu, jien inkun miegħek. Inti tidrob il-Midjanin bħalli kieku kienu raġel wieħed. U wieġbu, jekk jinsib tilena f'għajnejk, għamilli sinjal li inti qed tkellimni. Twarrabx minn hawn sa ma nerġa' niġi ħdejk u nġib l-offerta tiegħi u nofri jilek. U dak wieġbu jien noqgħod hawn sa ma tiġi. U Gedon mar u ħejja gidi u ħaqeffa tqiq u għamilha ftajjer bla ħmira. Il-laħam qiegħdu f'qoffa u l-meraq qiegħdu f'borma u ġabhomlu qudiemu taħt il-balluta. U l-anġlu tal-mulej qallu, ħu l-laħam u l-ftajjar u qegħdhom fuq din il-blata u sawwab il-meraq. U hekk għamel, imbagħad l-anġlu tal-mulej met tarf il-ħatar li kellu f'idejh u mezz bih il-laħam u l-ftajjar. U ħareġ in-nar mill-blata u ħaraq il-laħam u l-ftajjar. U l-anġlu tal-mulej qeb minn qudiemu. U Gedon ra li kien l-anġlu tal-mulej u qal, Asidi mulej, rajt jien l-anġlu tal-mulej wiċċ imwiċċ. U l-mulej qallu, Slim għalik, la tibżax, m'intix se tmut. Gedon mbagħad bena qartal lill-mulej u sejjaħlu Jahwe, Slim. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali, il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu flimkien. Il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu. Ħansemma xi jgħid Alla, il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu u għal dawk li jafdaw fih flimkien. Il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu, il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tifrex flimkien. Il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu flimkien. Il-mulej Islim ixandar għal-poplu u l-ħbieb tiegħu. Sidna Ġesu Kristu li kien għani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tisemgħu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba qiebsa biex jidħol fis-saltna tas-smawiet. Iva, nerġa' ngħidilkom, eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna tas-smawiet. Id-dixxipli staġbu ħafna meta semgħu dan u qalu, mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qalilhom, għal bnedmin dan ma jistax ikun, għal Alla kollox jista' jkun. Imbagħad qabeż Pietru u qallu, tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Issa x'se jmissna? U Ġesu qalilhom, tassew ngħidilkom, intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq it-12 tron u tagħmlu ħaqq mit-12 tribù ta' Iżrael.
u l-kull min iħallil daru, jew il-kutu, jew l-missieru, jew l-ommu, jew l-uliedu, jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi, jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu tal-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Aħna hekk jirraġuna l-bniedem. X'se nieħu? Mentri Alla jirraġuna x'se nagħti. Il-punt tat-tluq huwa differenti għal bniedem u għal Alla. Il-bniedem jitlaq minnu nnifsu, x'se jirċievi hu, kif se jkun tajjeb hu. Alla jitlaq mill-imħabba tiegħu għal bniedem. X'se nagħtih, kif se mmexxih, kif se nkun għalih tassew missier. U din il-mentalità tal-Vanġelu, il-mentalità li werina u rina għallimna Kristu nnifsu, hija mentalità li trid titħarreġ u titħarreġ fiha kontinwament għax tmur kontra in-natura egoista tal-bniedem. Kien għadu qiegħed ikellimhom, kien għadu qiegħed jgħidilhom l-għani se jsiba qiebsa biex jidħol fis-saltna tas-smawiet. U Pietru l-ewwel wieħed li jaqbes, imma Pietru huwa wkoll iġbija tagħna l-koll għax aħna ngħidu nwaħħlu f'Pietru. Imma kieku jien u intu aħna konna hemmhekk x'konna nagħmlu? Pietru qallu tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Issa x'se jmissna? Pietru li jaħseb fih innifsu, qed jaħseb għall-oħrajn ukoll sħabu, imma x'se jmisshom, mhux se jagħtu. Il-mentalità tal-Vanġelu hija mentalità li tkun kapaċi tiddistakka ruħek. Għax aħna rridu nifhmu wkoll. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba qiebsa biex jidħol fis-saltna tas-smawiet. U aħna ħafna drabi l-għana il-ġid norbtuh ma dak li għandek fid-dinja, il-flus, is-saħħa, l-poter, norbtuh ma dawn. Mentri Ġesu l-għana qiegħed jgħidilna torbtux qalbkom. Mhux li ma jkollokx flus, mhux li ma taħdimx biex iġġib il-paga u l-paga ġusta, mhux jekk ikollok il-ġid, jipprovdilek il-ġid, inti ma tifraħx bih, imma toqgħod attent kif tużah. Inti ma tagħmilx l-Alla tiegħek l-ewwel u qabel kollox il-ġid, il-fama, l-unur, u għal dan inti tagħmel kollox. Saħansitra tħalli u twarrab il-ħaddieħor, ma tqis il-ħaddieħor daqshekk. L-għana huwa kemm inti kapaċi torbot qalbek mal-ġid tad-dinja u ma dak kollu li hu tad-dinja. Għalhekk isiba diffiċli l-bniedem għax jorbot qalbu. Mentri jekk inti l-bambin jipprovdilek, imma kapaċi tqassam, kapaċi dak il-ġid tħaddmu għal ġid tal-oħrajn. Tkun negozjant tajjeb imma li miegħek jiekol biċċa ħobs kulħadd u biċċa ħobs ġusta. Mhux biċċa ħobs biss kif u x'fatta, imma biċċa ħobs ġusta kulħadd. Inti qiegħed tkabbar il-ġid tiegħek imma fl-istess ħin l-istess ġid li għandek miegħek qed jgħix ħaddieħor. Dik hija l-verità. Hemm irridu naħdmu li aħna il-mentalità tal-Vanġelu tkun il-mentalità tagħna. Jien dak li għandi li nippossedi mhuwiex għal ġid tiegħi biss, imma biex nużah tajjeb għall-oħrajn. U għalhekk Ġesu imbagħad lil Pietru, meta Pietru jistaqsih
u aħna x'se jmissna, jgħidlu mela ma jmissikx, imma x'se jmissek fid-dinja l-ġdida. Tassew ngħidilkom, intom li ġejtu warajja, fid-dinja l-ġdida. X'inhi din id-dinja l-ġdida? Id-dinja l-ġdida hija dik li tiġi wara din il-ħajja, is-sema l-ġenna ngħidula aħna. Le, id-dinja l-ġdida hi id-dinja li jekk ikollna il-mentalità tal-Vanġelu, verament ikollna kollox. Min jaħdem għal mentalità tal-Vanġelu ikollu kollox, għax ikollu l-paċi tal-qalb l-ewwel u qabel kollox. Ikollu il-sens ta' ġustizzja. Dak li għandi naqsmu mal-oħrajn b'ġustizzja. Dak li għandi nagħtih b'ġustizzja. Hemmhekk tinħoloq dinja ġdida, dinja li għad m'għandniex. Għax aħna ħafna drabi nerġa' ngħid, nirraġunaw, tajjeb jien tajjeb kulħadd, x'ippurtani minn ħadd ieħor, l-egoiżmu tal-bniedem. Dawn il-ġranet sfortunatament rajna dawn il-konferenzi kbar bejn il-mexxejja tal-popli. Imma x'iddomina f'dawn il-konferenzi? Mhux kif se nċedi, mhux se nagħti, imma x'se nieħu, x'se jibqali. Kif jien ma niċkienx imma kif nagħmel li jaqbel lili. Meta il-prinċipji jkunu dawk, din id-dinja l-ġdida ma tasalx. Id-dinja l-ġdida tasal meta jkollna l-mentalità tal-Vanġelu li dak li għandi lest li naqsmu b'ġustizzja mal-oħrajn bla ma nħalli qalbi tintrabat iżejjed ma dak kollu li provdili Alla l-imbirek. Hekk u hekk biss ittasal id-dinja l-ġdida. Flimkien issa bil-wieqfa aħna nagħmlu it-talbiet tagħna għall-Knisja biex tkompli twassal din il-mentalità tal-Vanġelu ħalli verament nibnu din id-dinja ġdida li jixtieq Alla l-imbirek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex verament ma jħallux iktar l-egoizmu jmexxi imma is-sens ta' ġustizzja u solidarjetà li jkunu għal kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal kull min qiegħed ibati, għal kull min jaħseb li huwa minsi biex jifhem u jaraf li Alla ma jinsieħx u aħna l-bnedmin inkunu b'solidarjetà ma' minu batut. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna li għaddew minn din il-ħajja għal ħajja ta' dejjem biex jidħlu fid-dawl u tgawdija tal-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex b'qalb libera bla ma norbtu qalbna mal-ġid ta' din id-dinja naħdmu għal dinja ġdida ta' ġustizzja, paċi u mħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek għax nifhmu li int biss tista' tmexxina għal din il-mentalità tal-Vanġelu int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk, sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna noffrulek mill-frott li tajtna int tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa hekk xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni u għattemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-isfijiet tagħna Charles, Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza, l-Om Talla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk
ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu u fi Kristu. Jenata lilek Alla, missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mument li narfu verament kif se timbena is-saltna ta' Alla, saltna mibnija fuq il-paċi u l-ġustizzja tal-aħwa bejnietom. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, inti li tgħix bis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħbar. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li neħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ta' mħabba ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla.
il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-isfijiet ta' Malta u Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li rrid isir bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irweħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-imnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa
mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina Ġesu, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta Sinta Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna lik ammen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima lik ammen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta Sinta Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima lik ammen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima lik ammen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik, isma t-talbtana, dak li twilet għalina Ġesu, rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħlina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta s-Sinju tagħna Ġesu Kristu kien mobbi s-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop-għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa,
mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka jint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-tana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet
يتقدس اسمك، تجي سلطنتك، يكون تتنت كيف في السماء كده في الأرض. خبزنا ta' kuljum matina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġġib, iżda ħlisna mid-deni Amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميات، مباركة انت فوسط النساء، مبارك الفرط tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Gloria al Missir u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal-tana. Kristu il-qattal Missir tagħna. eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlopa lina. Mqazza Alla. Itlopa Mqazza lina. xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa Om lina. tal-ħnina. Itlopa Om lina. tal-grazzja talla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om it-tama. Itlopa lina. Om li zjed safja. Itlopa lina. Om li zjed nadifa. Itlopa lina. Om bla teba. Itlopa lina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Om tal-aġib. Itlopa lina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min fdina. Itlopa lina. Xebba kollu kaqal. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopa lina. Mera tal-qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħ tana. Itlopa lina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri tal-Avorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib tas-sema. Itlopa lina. Kewba ta' filodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Faraġ tal-migranti. Itlopa lina. Faraġ tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa Sultana lina. tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella fis-sema. Itlopa lina. Sultana ta' Rosario Mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirt ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu,
fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.